Tmur xi ħaġek poeta professjonali, verzi mentali, qasri tkun lokali, jien bil-Malti u qas jismawni, ir-rem speċjali, fi klassi lirikali, meta nobżu qati kasi kunċert li tismani, m'għandi bżonn li taċċertani, anqas li taċċettani, għalhekk meta kelli kunċert li tammirani. M'hemmx il-ġulija li rqat qasal fil-għaxija, mhux b'7 mija, ħtija fuq il-ħajja, ara r-rem kif ġi, kull min jidher stamp inqisu bħala CID. Ismani kif trid, ħallini nkellmek kif naf, meta nitkellem jien ngħid xi ħaġa l-wis probabbli qastaf. Nerd shit tara xi ktieb, viżjoni differenti, versi attrajenti, insej ċertu żmien għalhekk fadalli x'impenġi, kull ma bżaqt ħodd fatti mhux dibattitu pendenti. Nilab bil-klim, il-klim jilabu bil-moħ, ħara tilab bil-klimi jaxidi jilabu bil-gof. Stupitaġni kulħadd imma ħadd ma jersa għat-tort, hemm diskors vojt m'hemmx valuri fil-bront. Naf li għadek kif qomt, jillaqwa u qatt ma kont, għax klimi bħal Viktor Vescovo imissu il-font. Dak li m'joqtolnix jaħxili saħti, mhux ser jagħmilni aktar b'saħħti, anzi jaħxili ħajti għax qasa xogħol biex nipproduċi l-karti. Wara l-maltemp ġil-maltemp għadni nistenna l-gnazzi, minnix ingrat, rasi rrid imbaxxi, għattilkom li dubjus, imma l-mulej ngħidlu grazzi, għalkemm mhux waħdi nistaqsi, kif nista' nitranġi jekk fuq missierna ftit hawn fatti, naqbes lura ftit passi, nixtieq nispjega aħjar li qed nistenna li nifmu aħjar, qalbi tajba klimi aħjar, jekk moħħok tajjeb tista' tilaba tal-ħmar, ara l-ħmar kif qatt jista' jagħmel aħjar.